L-Awtorità Maltija tal-Mediċini ħarġet bi strateġija ġdida sal-2025 bilan li tibqa' tejjeb l-operat tagħha. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet l-erba' filgħodu kif ġie spjegat li din l-istrateġija se tkun qed tixpruna ħidma aktar iffukata mill-istess awtorità. Fil-fatt dwar dan tkellem iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għall-Mediċini l-Professurett Nisra Ċinonglot u rrimarka li l-istrateġija l-antika li kienet sas-sena l-oħra rat żieda drastika fl-impjegati u l-impjiegi fih dan din l-awtorità. Dan fil-waqt li l-awtorità żiedet in-numru ta' spezzjonijiet dwar il-manifattura tal-prodott mediċinali f'pajjiżi terzi bi kważi 5 darbiet. Madankollu l-Professur Inglot tenna l-bżonn ta' strateġija ġdida biex l-awtorità tkompli toffri l-aqwa servizzi. Fost oħrajn tenna l-bżonn ta' aktar reżiljenza fil-konfront ta' affarijiet li jistgħu jittelfu s-suq f'dan il-qasam u li jkun hemm qafas regolatorju robust fil-qasam li jaddatta mar-realtajiet ta' dinja moderna. Hija dejjem biex nesqu lejn ir-raġuni għalfejn teżisti l-awtorità biex nassiguraw aċċessibilità b'mod regolari, b'mod sostenibbli lejn mediċini ta' kwalità, sigurtà u effikaċja. Il-Ministru għall-Protezzjoni tal-Konsumatur Clayton Bartolo tenna li permezz ta' din l-istrateġija l-Awtorità Maltija tal-Mediċini issa se tkun aktar proattiva. L-Awtorità Maltija tal-Mediċina hija awtorità proattiva, awtorità li tħares il-qoddim illi tkompli tpoġġi l-interess tal-pazjent fuq qudiemnet sabiex bekk naraw li nkomplu ngħinu u nsostnu wkoll lis-servizzi tas-saħħa pubblika f'pajjiżna f'dawn iż-żminijiet illi ġejjin il-qoddim. Intant is-Segretarju Parlamentari għall Protezzjoni tal-Konsumatur Deo De Battista irrimarka kif il-Gvern impenja ruħu bi sħiħ sabiex jerġa' jqajjem fuq saqajja din l-awtorità tant importanti f'pajjiżna, dan sabiex illum waslet f'dan it-tragward importanti li jagħmilha waħda mill-aqwa awtoritajiet Ewropej fil-qasam tal-mediċina. L-2013 law inbidlet kompletament. Aħna fl-2013 sibna awtorità tal-mediċini 1.5 million euro dejn 30 ħaddiem. Illum mhux talli żidna għal 100 ħaddiem talli ħallasna id-dejn kollu u self-sustaining, ġifieri ma nirrekorrux għand il-Ministeru tal-Finanzi fil-budget biex itina budget b'differenza kbira minn anki awtoritajiet barranin.